Ja, bij de 9, toch? Kif da speċi ta' minn dejjem kien jitkellemek għartu li ta' klesnin, sa' klesnin ma' għax kelma l-vera sfoga sa' għartlu. Inti temmu li ma' kienx jitkellem għax jina. Vera ta' klesnin ma' nafx ma' jkunu. Mela għattem jek naqra, minn fej inti kenzi? Minn Birżebbuġa. Minn Birżebbuġa. Kemm għandkom sabiex, vera għadalba mort, jina ma' mur Birżebbuġa meta kon żgħar kelli sekondu kuġini hemmhekk u konna mmollu kellhom xi kletti djar niftakar da konna mmollu fuq il-boat, max-xat, nixtru ċibs, insomma meta kon żgħar jiena ta' ġifieri, ma' insomma għandi ħafna memorji. Bih, prosit, nselli għal-nis tal-Birza, xejdu l-nis tal-Birzebuġa, Birzebuġin? Naħseb. Il-Birzebuġin, iżomma. Naħseb ekki. Xie ti tisir meta tikber? Accountant. Oh. Vera? Iju, iju. Anki jien li tinsir, ma jina meta t-il-papa ti għaj għalla fillu għalli, xie ti tisir Mart, kont l-iskola għadni, għatlu I like figures, għalli accountant, għatlu no figures I like, nisaw. Kenz li grazzi ħafna għanek li t-taddi minn qoddimi għawnek, jina nibqa nħedġiċkom biex tibqaw iċċemplu u maħna għanna kantant iħor. Mela, tina għat maħna, xismek? Mikael. Mikael, mik minn fejn?